Hello, jien jisimni Marija u llum se nkun qed inkellimkom ftit fuq l-istorja tiegħi. Minn meta kont tarbija, kelli diffikultajiet biex nilħaq ċerti stadji ta' żvilupp waħdi. Fil-fatt, bejn 6 u 9 xhur ma kienx jirnexxieli ndur mal-art, ma kienx jirnexxieli ndur minn fuq dari għal fuq zaqqi, għalkemm kont nipprova ħafna. Kont insiba diffiċli ferm. Kien ikolli diffikultà nilab bil-ġugarelli għax ma stajtx noqgħod bil-qiegħda sew, kont inbagħti biex nilab u niekol waħdi għax ma kienx jirnexxieli niftaħ idhi sew. Meta bdew jaraw dan, ommi u missieri kienu inkwetati ħafna. L-akbar ħsieb li inkwethom kien li ma kien se jirnexxieli inkun indipendenti bħal tfal oħra. Għalhekk ħaduni għand pedjatra. Din issuġġeriet sabiex jaħduni għal vista għand professjonisti oħrajn, fosthom għand l-occupational therapist. L-occupational therapist, jew OT fil-qasir, għenitni ħafna biex insaħħaħ il-ħiliet li kelli bżonn. Hekk tallimt inkun indipendenti bil-pass tiegħi. Meta kont inkun mal-OT, tassew kont nieħu gost. Permezz tal-logħob li kienet tagħmel miegħi terapista, jien bdejt nitgħallem insaħħaħ il-muskoli sabiex inkun nista' noqgħod bil-qiegħda mingħajr għajnuna ta' ħadd. Ukoll stajt inżomm u nikkontrolla rasi l fuq sew. Permezz ta' dan kollu bdejt insir kapaċi nagħmel affarijiet oħra bħal naqbad il-furketta u l-kuċċarina u niekol waħdi u nilab bil-ġugarelli. Il-ġenituri tiegħi kienu kuntenti ħafna. Bis-saħħa tal-għajnuna tal-OT li offrit lili u l-ġenituri tiegħi, bil-mod il-mod bdejt nimxi u hekk stajt nitgħallem immur it-tojlit waħdi wkoll. Kien wasal iż-żmien li nibda l-kindergarten. Kemm kont ferħana? Biex tippreparani għal din l-esperjenza, l-OT igwidatni biex nitgħallem ċertu ħiliet bħal infittex u nara f'ismi fuq il-labels tal-oġġetti tiegħi, nilbes u ninsa l-ġaketta waħdi, nipprepara u norganizza l-basket tal-iskola u nkun naf x'għandi ġo fih, nara x'għandi ġo l-lunchbox u nkun naf niftaħha u nagħlaqha waħdi, tallimt ukoll nistenna wara min imisni, naqsam il-ġugarelli ma' tfal oħra, anka insegwu l-istruzzjonijiet li tagħtina l-għalliema fil-klassi. Eventwalment dit tiġi OT oħra tarani fil-klassi biex tara li qed inkun kapaċi insegwi bħal tfal oħra. L-OT ħadmet ħafna mal-għalliema tiegħi biex jien inkun nista' nipparteċipa sew minkejja d-diffikultajiet li kont għaddejja minnhom. L-għalliema bdiet tuża ċertu strateġiji ma' tfal kollha tal-klassi bħal pereżempju movement breaks sabiex inkunu nistgħu insegwu aħjar meta hi tkun qed ittina spjegazzjonijiet importanti. L-għalliema kienet iżżomm l-attivitajiet qosra u tbiddilhom ta' spiss biex dejjem nibqgħu interessati. Anka l-ġenituri tiegħi kienu qed jagħmlu hekk id-dar, ġieli konna naħdmu fuq il-mejda u wara nqogħdu fuq il-cushions mal-art nisimgħu storja sabiħa. Xi kultant anka kienet waħlilna l-kartonċini kbar mal-ħajt biex impinġu fuqhom. L-iktar strateġija favorita tiegħi kienet l-użu tal-fidget fil-klassi. Meta tallimt kif għandi nuża l-fidget sew, ma baqgħetx biss ġugarell għalija, imma bdiet tgħinni biex nikkonċentra fil-klassi. Bis-saħħa tad-dedikazzjoni tal-għalliema u l-OT stajt immur id-dar b'inqas ansjetà għax kont inkompli mod normali fil-klassi. L-għalliema kont nifhimha aktar u kont immur id-dar kuntenta. Waslet il-fażi tal-primarja u l-OT baqgħet issegwini biex tara l-istrateġiji li kienet tat fil-kinder baqgħu jiġu mwettqa tul il-vjaġġ tiegħi fl-iskola. Barra l-iskola, it-terapista kienet tisħaq ħafna fuq x'kellhom jagħmlu l-ġenituri tiegħi. It-terapista fil-fatt irrakkomandat li nillimita l-użu tat-tablet u minflok immur sija bandli kuljum ħalli bekk nibqa' niżviluppa u nsaħħaħ il-muskoli tiegħi. Dan kien ser ikompli jgħinni biex inkun nista' nikteb u nikkonċentra aħjar fl-iskola. Kien importanti wkoll li nitgħallem inżomm pożizzjoni tajba fuq is-siġġu biex bekk inkun nista' nikteb u nikkonċentra aħjar. L-occupational therapy hija għajnuna li tista' tibqa' tgħinni niżviluppa tul ħajti kollha. Grazzi għall-OT u l-għalliema dedikati jien tallimt inkun konfidenti u indipendenti f'kull qasam ta' ħajti.
Iktar il-qoddim meta nikber se nkun kapaċi nagħmel bib ġodda, nintegra fis-soċjetà, inkompli nitgħallem u nistudja u eventwalment nidħol fid-dinja tax-xogħol u nibni l-ħajja tiegħi b'mod indipendenti. Grazzi wkoll lill-Fond tal-Iskejjel tal-Knisja u l-proġett Matthew iffinanzjat mill-Fondi Ewropej li tawni opportunità naqsam l-istorja tiegħi magħkom.